mhux minnu li l-inkjesta dwar il-Panama Papers il-esta u ġiet ippreżentata lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Dan intqal mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard f'kummenti waqt li kien qed iwieġeb lill-ġurnalisti u iċċara dawn il-fatti hekk kif fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali il-kandidat nazzjonalista David Casa, il-kellim nazzjonalista għall-Ġustizzja Carol Aquilina u l-Avukat tal-Aqda Repubblika u l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi daqqgħu it-trombi li lesta inkjesta oħra. Dan bilan li jieħdu kapital politiku minn inkjesta oħra maġisterjali kif diġà ibbażaw il-kampanja elettorali tagħhom fuq dik tal-Maġistrat Gabriella Vella li ġiet ippreżentata propju mal-ftuħ tan-nominazzjonijiet għall-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej. L-inkjesta hija proċess ġudizzjarju li m'għandniex għalfejn nispekulaw fuqu. Ċertament, sal-lum għal ħankun bl-aktar mod ċar għal eżiġenzi politiċi għalfejn. Għax kellek Partit Nazzjonalista li forsi ma servitux inkjesta waħda biex jagħmel kapital politiku u rrid iżeffer inkjesta oħra fin-nofs. Jew għar minn hekk, u naħseb bl-aktar mod evidenti, riedu jagħtu salva uomu lil xi kandidat tagħhom, partikolarment lil David Casa, li rikeb minnu fih fuq din il-gidba u ħareġ sqarrija pubblika il-biraħ stess. U allura jiena nemmen li dawn il-proċessi ġudizzjarji ejja nħallhom il-barra mill-arena politika. Hawnhekk il-Ministru Attard ikkundanna din l-irresponsabilità fej proċess ġudizzjarju reġa' iżeffem f'nofs l-arena politika mill-Partit Nazzjonalista. Dan il-kuntest jiena ma nistax ma nirrimarkax sitwazzjoni fejn kellek ħafna nies illi qegħdin jappellaw biex nżommu lil mill-politika il-proċessi ġudizzjarji u mbagħad f'sitwazzjoni bħal din fejn bl-aktar mod ngħid jiena irresponsabbli partit politiku jaħroġ stqarrijiet pubbliċi minn kandidati Ewroparlamentari u għar minn hekk mix-Shadow Minister tal-Ġustizzja li fiha anke għal darb'oħra għedded b'azzjoni personali fil-konfront tal-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija u ma jkunx hemm kundanni pubbliċi għal dan l-att.